Għaliex qiegħda f'sitwazzjoni jien fejn ħanieħdu vot li jiddeċiedi kemm se jkun hawn trasparenza, speċjalment f'awtoritajiet li ħanoħolqu aħna bħala Gvern Laburista fil-mument. Mela għandi in-naħa tal-Oppożizzjoni li issa raw id-dawl u qegħdin jirriflettu llum bil-vot tagħhom dak li aħna bħala oppożizzjoni konna nipritkaw, aħna konna nitolbu it-trasparenza u l-akkontabilità. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista rat id-dawl u ġiet ma dak li pritkajna aħna. Min-naħa l-oħra għandi l-Gvern li sallum kont nagħmel parti minnu jiena, illi ippritka mod u llum fl-ewwel l-ikbar ċans li għandu f'qasam illi iħollu jorbot wal-qasam tal-ambjent f'dan il-pajjiż għax jgħid fi crossroads u importanti ħafna nieħdu deċiżjonijiet neċessarji u jekk noħolqu awtoritajiet ikunu awtoritajiet bis-snien mhux awtoritajiet finta, għandu ċans illi jagħmel dik il-qabża bejn governanza opaka li kien jiggverna biha il-Partit Nazzjonista fil-gvern ta' qabel. U nħoss illi mhux ħajjieħu dik il-qabża biżżejjed biex aħna ikonna demokrazija aktar mifruxa, governanza aktar trasparenti u governanza aktar akkontibbli. U allura min qed isegwin hemm barra ngħidlu jiena mhux ħanivvota favur in-nazzjonalisti u kontra l-Labor, jien ħanivvota favorik li qed issegwini biex inti leħnek ma jkunx dik id-darba li inti tmur titfal vot, imma leħnek jibqa' tul leġislatura sħiħa fl-awtoritajiet li aħna llum qegħdin insawru biex immexxu dan il-pajjiż. Għaldaqstant jiena ikolli għall-ewwel darba nivvota mal-Oppożizzjoni għaliex l-Oppożizzjoni qiegħda tagħmel dak illi aħna pritkajna aħna meta konna aħna fl-Oppożizzjoni u li qed nonqsu li nagħmlu biżżejjed mhux ma nagħmlux għax-xorta qed nagħmluh, imma li nonqsu li qed nagħmlu biżżejjed issa illi aħna ninsabu fil-Gvern. Nirringrazzjak, Madam. Grazzi.